Il-Ministru Owen Bonnici responsabbli minn elenku twil ta' affarijiet fosthom ix-xandir tal-Istat għalli ma jafx kemm qed jitħallas il-presentatur u podcaster Ricky Caruana. Nana kif intervista minn Druat Soppardi fuq il-programm tar-radju Campus FM kien mistoqsi dwar is-salarju ta' Ricky Caruana e kif l-aħħar jiem din il-kwistjoni għajmet kontroversja sħiħa wara allegazzjonijiet li Caruana kien qed idawwar salarju iżjed minn ta' ħaddieħor. Meta kien mitlub mill-ġurnal Times of Malta biex isir magħruf kemm qed jitħallas Caruana, din it-talba kienet irrifjutata. Fl-istess intervista Owen Bonnici attakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch għaliex ma qabilx dwar l-għażla tal-isem ta' Prim Imħallef li l-Gvern Laburista rressaq biex tkun is-suċċessur ta' Mark Ketkuti. Intant brabta mal-kwistjoni tal-Bord tal-Paċi, il-Ministru Owen Bonnici insista li fl-aħħar jiem saru taħdidiet fuq livell ta' kabinett madankollu ma żvelax x'inhi l-pożizzjoni tal-Gvern. Dan wara li l-Prim Ministru Robert Abela meta mistoqsi mix-Shadow Minister Mario De Marco kien żvela li kienet saritlu stedina informali sabiex Malta tissieħeb mal-Bord tal-Paċi ta' Donald Trump li ma stqarrija qajmet furur u kritika kbira, inkluż min nies fih dan il-Partit Laburista nnifsu.